Daw issa rridu tarawhom jilagħbu bil-kliem, jekk minn għalikom illi l-politiċi jilagħbu bil-kliem għadkom ma rajtux il-Trevor Zara u l-Michael Spanjol għall-opera kif. Peżer, hemm rajt dik il-poeżija, Marsa Xlok dik x'inhi. Għandkom poeżija, Marsa Xlok. Marsa Xlok, dik li kont ġibta fi ktib tiegħi ta' poeżiji għad-tfal. Dik hija waħda minn dawk il-poeżiji illi insomma jew taqbiliet insomma qasja poeżija fis-sens klassiku tal-kelma, illi qed nuża l-kliem bl-Ingliż. Ma taqrah jistama' qisu bil-Malti huwa ġifieri vers kull mu. Insibu nagħmluha? Ma nafx jekk jemmi. Fil-fatt qed naraw hemmhekk għandek forsi intom mortu x-xatt. Jekk tismagħha hija kelma bil-Malti, imma kull kelma dik nistgħu ngħadduha mill Anka tajt il-Mars Xlok. Kull kelma ngħadduha mill-spell checker u tiġi tajba. Forsi intom mortu x-xatt, rajtu l-ħut li ħadd xi ħadd, da jessofor rajt 50, freggatini fejn xuġin. U kull kelma bl-Ingliż imma l-ħoss tagħha huwa bil-Malti. Dan wieħed mill-mod kif naraw li l-kelma mhix qed hemmhekk biss biex tikkomunika, għax kultant din nisimgħuha ħafna. Mhux kemm nikkomunika, mhux kemm niftiem, iva dak huwa naturalment l-użu prinċipal tal-kliem, bħalma l-użu prinċipal tal-ilbies huwa biex ma nħoss bart, biex ma jitkasawx bija n-nies insomma. Imma naf l-ilbies ara kemm x'industrijaw fuq il-ġimiel tal-ilbies u kemm l-istilisti. Dal-kliem kollu naf li sinek ħajitħabbef allura Liljana ġabet ġismu. Apparti l-kafe li għamlet li b'tant imħabba illum. B'tant imħabba David Vassallo dejjem taqsamlu minn qudiem il-kamera allura. Ma biex jarawni. Ekku, mħabba fil-kafe l-deċider jieħdu ta' tsilma ħna. Ekku, ma xellum is-sajf ukoll, issa bdejna s-sajf mhux hekk. Enormi, ġifieri l-kelma qed hemmhekk ukoll għall-ġimiel tagħha, bħalma l-libsa qiegħda wkoll għall-ġimiel tagħha. U Michael u jien ġifieri meta kellna serata tkellimna fuq hekk dak li qed nippruvaw naraw b'dawn ix-xogħlijiet. Il-gost tal-kelma. Inti fil-fatt kelma din il-website tiegħek sew, mhux il-website fuq Facebook, din il-fajt nibdew naraw ftit minn da pereżempju jenna il-kliem maqlub, il-5 Mark, il-5. Sew hekk tellaw din iċ-ċarta kliem maqlub bad kliem. Mbagħad libt il-litri ta' ġo fih eżatt bil-maqlub u baqa' jfisser eżatt l-istess ħaġa. Klim ta' wara qudiem insejjaħlu jiena. Emmi, tara. Dam. Jekk taqliba, jisek tara f'mera, tiġi madmat. Saqqaf, jekk iddawwara tiġi faqqas. Sellem, melles, eccetera. Dituri, aħna nlabu bil-kliem jisu fuq 3 livelli, bi3 modi. Nilabu bil-grafika bħal da, ġifinti tilab bil-forma tal-kelma kif tidher miktuba sewwa qed iddawwara. Dan huwa mod wieħed. Hemm logħba oħra simili nħobb insejħilha jinkaxxa kliem. Is-6 Mark, in-numru 6. In-numru 6 emmi, di inkredibbli. Kaxxa kliem. Di ara Liljana, ara li għax meta rajta l-ewwel darba di x'inhi di. Issa ħadd induna li ara spiss, pasta, isqof, stona u safar miktubin kemm mod orizzontali u kemm mod vertikali. Tistaqrom minn din jew waqfin. Ġifieri taqra minn tu taqra wieqaf, issib dejjem l-istess 5 kelmiet. Dum tagħmel, naħseb dom sena tilab magħha sakemm. Le biex issib dawk il-kliem iddaħħalhom ġo xulxin jaqblu. Tagħmel sija tilab bil-kliem. Sija. Gost tu, tilab aħna dak xogħol. Għamel cube minflok bil-kuluri bil-kliem. Jien seħla kaxxa kliem inħobb insejħilha jien. Jien issa mbagħad rajtu ħut minnhom ħaġa moħġaġi. Li ngħidu ħaġa tajjeb il-plural għax għandi tnej fuq il-Malti llum. Jiena kultant jibgħat li Enzo Guzman jgħidik mhux suppost qed tajjeb. Kollu raġun dejjem Enzo Guzman qed il-Kanada nsellimlu imma llum għandi żewġ esperti jew dok illi rrid noqgħod b'sebgħinejx Malti nuża. Hemm min jgħid ħwejjeġ moħġaġa l-plural. Ħwejjeġ. Ħaġa moħġaġa ħwejjeġ moħġaġa. Tara ndu ngħid li għandi żball. Le, ma min juża ħaġa moħġaġa. Biex noqogħdu nitmela għadu ħġejjeġ moħġejjeġ. Mela, ħanibdew naqra minnu. Naraw in-numru 7 Mark. In-numru 7, intellaw in-numru 7 fuq l-iskrin, ħaġa tiegħek u ħadd ieħor juża aktar minnek. Liljana isa. Ħaġa tiegħek. U ħadd ieħor juża aktar minnek. Normalment fil-kassija jkun il-porċmonija xi daw it-tfal. X'tista' tkun? Huwa ismek. Ismek ġifieri jużah huwa tiegħek. Ma ħadd juża aktar minnek għax isejjaħlek iktar milli tqattajt ismek inti. Mill-issejjaħ intillek innifsek. Sewa. Mbagħad hemm oħra, naraw tnejn oħra ħalli nibdew narawhom naqra. Imwielet minn ommu jitrabba bix-xemx, jekk im ism ommu jerġa' jmut. Ħa nippruvaw naqma' Liljana l-ewwel. Imwielet minn ommu.
jitrabba bix-xemx jekk imis mommu jerġa' jmut. Liljana, x'taħseb Liljana? Laqas idea daw. Imma taħseb ftit mhux hekk ta'. Naħseb ħafna. Taħseb ftit mhux taqbad. Jitrabba bix-xemx, hemmhekk naħseb Hemm xi fjura, jitrabba bix-xemx xi fjura, xi ħaxixa. Jgħidin neħx m'għandix il-ħin kollu tad-dinja. Huwa l-melħ. Il-melħ, il-melħ. Imwieled mill-baħar, jitrabba bix-xemx, u jekk jerġa' jmiss mommu mal-baħar. Jerġa' jmut. Għax jinħall. Jien il-problema tiegħi dik li meta mmur dem mhux naħseb fil-melħ. Dik il-problema tiegħi. Tibda Xi tkollok il-melħ? ħana qed ikollok il-melħ hawnhekk, ekku, qed ikollok il-melħ. Qed ikollok il-melħ. Mela, nilagħbu qegħdin bitli. Il-numru 9, il-numru 9 naraw jinbuttak u ma tarafx. Di faċli. Jinbuttak u ma tarafx. Iż-żmien Liljana, żmien. X'għad qataħħa wara. Ir-riħ. Ir-riħ jinbuttak u ma tarafx. Dak ma Din hija lob bis-sens. Nilagħbu ħafna mhux biss l-ewwel lob li rajna kien lob grafiku bl-ittri. Dan huwa lob bit-tifsir tal-kliem. Xi danna ħafna minnu jien naf ngħidlek hemm ħaġa mingħajra ma tgħaddix u inti tibda taħseb jien naf l-arja, l-flus. Ma ma ngħidlek il-ħadida tal-modija. Dik il-ħaġa li mingħajra ma tgħaddix. U għandna waħda bil-ħadida tal-modija ħansiba ta' il-21. Il-21 din hija stampa grafika meta tgħid ngħaddi n-noti, ngħaddi n-noti qabel l-eżami u tagħna l-istampa Michael. Dita jek ngħidilkom li ħarġeb biha studenta tiegħi Marja De Bono nsellmula minn hawnhekk. Kienet sejra l-eżami u għaddit ftit in-noti qabel marret tal-eżami. Isma' u xi ngħidu għal Nisperaw għadditi wkoll nisperaw li għaddejta int. Jekk taf tilab bil-kliem inti idun li jsir. Daw il-patriotti jekk li jiddefendu l-patrija. Numru 20, Mark, numru 20. 20. Emmu meta solvejta dil-ħaġa miħġaġa solvejta mill-ewwel il-patri u l-jott. Allura patriot. Fimt Liljana? Il-patri u l-jott. Il-patri u l-jott. Isma' Trevor. Jiena naf waħda, ma ħana Jiena għandi qattusa minn tiegħek. Żgur mela proset. Ibis ta' fadi. Tafa Norman. Jiena għandi qattusa minn tiegħek. Mela, Jiena m'għandix ta' minn tiegħek. Jiena nista' ngħidilek ukoll Norman li. Mhux kulħadd jista' jgħidha din, imma jien nista' ngħidilu wkoll Norman. Jiena għandi qattusa minn tiegħek. Jien ma nafx nistax ngħidilek. Issa fl-aħħar ngħidulek. Taħseb. Żomm wasal aħħar. Norman, meta kien qed jgħid Michael fuq il-kliem minn wara minn quddiem, kliem bil-maqlub, għandi pożija jien propju, qbadda l-kliem bil-maqlub, miltom pożija. Ejva, vera. Jekk insubu daqsxejn għax tajjeb li wieħed jara bil-pożija li hija kliem bil-maqlub, meta qed naqbad dal-kliem bħalma semma Michael li Drat saret tard. Jekk forsi jara għandna drat saret tard, ras saret sar, lellex saret xċellel u razz saret tar. Saħħar saret raħħas, ħarref saret ferraħ, sellem saret melles u ħallem saret mellaħ. Taqqar saret laqqat, qares saret seraq, tejjeb saret bejjet u qarreb saret berraq. Mar saret ram, farraċ saret ġarraf, fus saret suf u faqqas saret saqqaf. Ħafen saret nefaħ, xejjer saret rejjex, imma dewwet tibqa' dewwet u sewwes tibqa' sewwet, pejjeb tibqa' pejjeb, xemmex tibqa' xemmex, nemmen tibqa' nemmen u xewwex tibqa' xewwex. Għax dawk minn quddiem u minn wara jibqgħu l-istess. Imma jfissru? Ifissru differenti xi għandek xemmex ħataqra minn wara. Xemmex se tibqa' ġifier taqra minn quddiem u minn wara l-kelma hija tibqa' xorta waħda, tibqa' l-istess. Tixxemmex, ekku fil-fatt fuq ir-ramel tkun sewwa iddur minn quddiem u minn wara tibqa' tixxemmex, ġifieri mhux hekk Michael. Dawwarta u ġiet tajba. Iddur kemm iddur tixxemmex tibqa'. Eżerċizzju ieħor illi ppruvajt nagħmel ukoll huwa illi pereżempju taqbad poeżija, ħana rek insib. Jiena dik impressjonanti, inti għamilt poeżija. Ismagħha di Liljana. Il-poeżija tan-nemus. Li għandna Meta kienet poeżija. Ħa nispjega Liljana. Spjega ftit. Sakemm issejba nispjega. Meta għamel poeżija. X'kien taqra minn fuq għal isfel, bħal poeżija normali taqra poeżija. Però x'kien taqra bil-kontra minn isfel għal fuq, tibqa' poeżija. Tibqa' poeżija. Ħa nibdew naqrawha kif support, kif qed hawnhekk. Kif qed hemmhekk din. Ma tidhirx poeżija, ma m'għandniex fil-ktieb qegħdin taħt xi qiegħda kull kelma waħda taħt l-oħra għalhekk qiegħda minn isfel għal fuq. Mela jekk taqra minn ngħidu minn quddiem għal wara issa. Taqra ma għandna ħajjitna sabiħa, tilejnu niżlin, nittajru naqbżu noqomsu dejjem. Ħadd ma jistalina, noħorġu bil-lejla rana, ma nħallu l-ħadd bi kwitu rieqed, mistrieħ niġġerrew u konna bil-fors, niklu nixorbu bl-istroġu ħalqna.
hekk il-ħajja tan-nemus. Issek naqrawha minn naħa ta' wara tiġi tan-nemus il-ħajja hekk. Ġo ħalqna bl-istro, nixorbu nieklu, bil-forsi konna niġġerrew, mistriħri qed bikwiet u l-ħadd ma nħallu, għana bil-lejl noħorġu, għalina ma jistaħat, dejjem noqomsu naqbżu nittajru, niżlin u tilejn, sabiħa ħajjitna. L-istess klim, L-istess kliem u taqra bil-kontra, u xorta jagħmel sens. u xorta żewġ poeżiji f'waħda, 2 in 1. Naturalment tagħmel il-punteġġatura inti mbagħad, naturalment tagħmel il-pawsiet illi għandek bżonn. Kif konna qegħdin ngħidu Norman, nistgħu wkoll għandi pożija hawnhekk illi m'għandniex il-grafika tagħha din li pereżempju użajt biss vokali waħda. Vokali waħda, il-vokali i tat-tikka. Semmejta linji bili għax il-kelma. Malli għax għammilt hekk naturalment, mhux hekk, għax nobot l-erba' vokali l-oħra. Jew il-5 l-oħra, għax għandna li vokali wkoll. Mela di qabad kliem jiena li kollu i tat-tikka. Użaq poeżija li l-uniku vokali li fija li tat-tikka. Hija li biss. Naturalment maħniex qegħdin naraw hawnhekk ma ħanajt forsi biċċa żgħira minnax daqsxejn twila. Pereżempju, indri ibni imxi dritt. Tin il-liħ mill-ġit li wrid. Tara miktuba din m'għandniex hawnhekk. Li biss, jew le, jindunaw in-nies għax jisimgħu. Jekk se naraw pereżempju sibt tifsir f'rivist Ingliżi li t-tipjib iżid il-kriżi. Huma kollha jew nkella tqil is-sink bil-pis li fih mimli kikri miksi grif. U tibqa' sejrek din. Il-pożja kollha fiha hawnhekk xi 12 stanza li huma kollha bil-vokal waħda, bil-vokali i. U dawn naħseb illi anki għat-tfal jieħdu gost dawn illi jaraw illi il-kelma apparti t-tifsir għax il-kelma ħafna drabi aħna tfajdulhom ortografikament ktibta sew għandek xi żball fiha, imma mhux każ ta' żball, każ li qed tieħu gost taqbad il-kelma u toqgħod tilab biha u tara x'potenzjal għandek ġo fiha. U min jgħid lill-Malti boring, ħan uża kelma Ingliża, min jgħid il-Malti boring għax Malta qamawkom biex tibdew toħorġu tibdew. Mela ħana raftit daqsxejn ħaġiet moħġaġa, ħaġiet moħġaġa, sewwa, jew ħwejjeġ moħġejjeġ, sewwa, jew ħaġi moħġaġi, ħadd jgħidha. Mela, l-14, Mark, naraw l-14. Mela, xi semajjed Ġesu qabel ma miet, il-Melissa sammut. Dan huma lob bl-ismijiet, għandi ġabra ta' lob bl-ismijiet. Aħna nlabu ħafna bl-ismijiet, pereżempju għandek il-famużu. Dax, qed isaqsuni, mhux kulħadd veloċi ħafna. Melissa sammut x'għandha x'taqsam ma' Kristu qed imut. Melissa. Mela issa semmut. Sammut. Issa waslet is-sija. Għandek dan Melissa. Ma hawnhekk mhux kulħadd, mhux kulħadd. Għaxaw ġabit forse. Mhux qed ngħid għall-Liljana, mhux qed ngħid għall-Liljana. Dejt niprofa niftakar jiena meta naraw il-pageant x'qali li għala sabaħ stat. Dejt niprofa nifhem. Kien għal-Melissa sammut minni. Ma insomma, Għax bl-ismijiet beda ngħidlek għandna ħafna lob, pereżempju għandna ras il-fenek moqli bit-tewmu. Dak l-ismijiet u xek tilab ras il-fenek tiġi ras il-fenek. ħana ras 15, ħana ra n-numru 15, mela. Li ma karattru ta' Disney saqsi ħafna. Aladdin. Aladdin. Ekku naf xi ħaġa bit-tifel Michael jismu bħalek it-tifel tiegħi, ħlifa Aladdin u għala l-oħra. Kultant di biss tgħallem. 16 ejja, 16 min huma l-aktar żewġ nisa ammelin. Ġemma u Franka, ux? Ġemma u Franka, 17. Għaliex meta l-baħar jitqawwa isir ħallil? Għax jibda jobrom. X'tagħmel biex toħloq iktar spazju fil-kċina? X'tagħmel biex toħloq? Ross il-forn. Liljana biex taħloq l-ispazju fil-kċina tagħmel ir-ross il-forn. Tajjeb ngħidu li ħafna minnhom pereżempju di partikolari ta' ross il-forn di ħareġ bija Pawlu Mizzi hemm paġna fuq Facebook. Nies il-ħin kollu jilagħbu bil-kliem, jisimha min jitwiled vojt ma jmux kwadru, hekk jisimha u hemmhekk hemm nies inkollu jilagħbu bil-kliem. U jiena ġieli naqbad xi wħud minnhom li jkunu tajbin bħal di ta' ross il-forn u ntellaħħu fuq kelma biex jarawhom iktar nies. Mela, baqa għanna l-axħar minuta u nofsek, ħana buża daqxej minn Treverzara, rajna post tijak fuq Facebook, naf li tużaħ il-Facebook u tferraħ ħafna bil-poez. Pero, rajt post ta' minuta għanna, ta' kritika ħafna għal mistoqsija li kienem fl-eżami tal-arti li kont għallem ħafna. F'minuta. Rajt mistoqsija dwa fl-eżami tal-arti għal tfal ta' 9 snin, fejn da minn poġġa l-karta qed jgħidulhom xixtiequ illi ipinġu. U di tant fija dettalji din. Per eżempju, nafredhom Ġesu qed jippritka l-apostli madwaru nisa ħarsu r-Romani fuq żwiemel.
Irridu pinġuhom kollha fl-eżami tal-arti. Tifhem. Jew kella pereżempju oħra kienet klassika sala bl-udjenza qed jisimgħu kunċert ta' mużika operistika. Mużika klassika, ġifieri immaġina dan tfal ta' A barbecue on the beach, you can draw your granddad cooking on the grill, mom preparing the salad, your dad eating a hamburger, ma nafx kif qallhom. your cousins playing on the sand with you. L-eżami ta' tfal ta' 9 snin tal-arti. Stennejt ħajdulhom anke l-ħass li pinġu. Ħanejdulhom, sinjuri li għamilt, naħseb Treverzar għandu raġun fuq di. U għandhom ikunu kif l-eżamijiet tal-arti. Jiena nemmen l-ewwel net, qas nemmen għandu kun hemm eżami tal-arti. Jiena għamilt 33 sena nagħllem l-arti fl-iskejjel. Tfal ta' 9 snin m'għandhomx ikollhom eżami. L-arti qiegħda l-gost biex it-tfal dawn jiftu l-kreattività tagħhom. Malli ħadtuhom eżami tagħha, daqshekk. ħataqtulhom. Imma kieku stess inti trid bil-fors tagħmel eżami, ma nagħmilx eżami ta' dat-tip, imma ħallihom ipinġu pereżempju fil-libertà kreattiva tagħhom. Jien naf ħolma il-ħlomt. L-arti hija gost u llum urejtuna wkoll għax qed jispiċċa l-ħin, u llum urejtuna wkoll li anke il-Malti huwa gost. Mill-li ħeġu maġġa malaj, x'differenza hemm bejn Sena u Norman? Issa jgħidu li malaj għax m'għandix ċans naħseb. Sena għandha 12-il xahar u Norman man kandu waħda. Għaddi, usa minn tiegħek, jien għandi qatt, usa minn tiegħek. Għalek ma fimtiex, ħija, għalek ma fimtiex. Għax naħseb tiegħi usa minn tiegħek Lilja. Le, usa. Grazzi ħafna l-Treverzar, grazzi il-Michael Spanor, kien pjaċir tagħna enormi li tinaqdu magħna u b'mod simpatiku wassalna il-lingwa Maltija b'mod oriġinali fid-djar lil-sim Malti, anzi lil-sim Malti, mhux il-lingwa Maltija, lil-sim Malti fid-djar Malti Nwawċin.